Il-President ta' Malta George Vella u martu is-Sinjura Miriam Vella attendew ċ-ċerimonja uffiċjali li matula ngħata l-ħatra għat-tron l-Imperatur Ġappuniż il-ġdid il-Majestà tiegħu Naruhito. Il-ċerimonja saret fil-Palazz Imperjali f'Tokyo. L-Imperatur Naruhito, illi għandu 59 sena, beda jmexxi l-pajjiż Mejju li għadda, wara li missieru l-Imperatur Akihito abdika mit-tron wara illi l-età bdiet tagħmilha aktar diffiċli li jkun jista' jkompli bidmirijietu. Minkejja il-briju fiċ-ċentru imperjali f'Tokyo, parata ta' ċelebrazzjoni tħassret b'turija ta' rispett għall-persuni li tilfu ħajjithom kawża ta' tifun li bħalissa għaddej minn fuq il-pajjiż. Sissa 80 persuna tilfu ħajjithom. L-Imperatur il-ġdid wieħed li se jkompli jestendi lid tal-ħbiberija u l-paċi lill-komunità internazzjonali. Huwa wera wkoll ix-xewqa li jkompli jara s-suċċess tal-poplu Ġappuniż u qal li se juża l-kapaċitajiet tiegħu biex ikompli jkabbar il-prosperità fost il-popli tad-dinja kollha. Hawnhekk il-President ta' Malta wara sodisfazzjoni li kien preżenti għal din iċ-ċerimonja storika u qal li kien impressjonat bil-perfezzjoni illi biha ttellet iċ-ċerimonja tal-ħatra. Din hija ċerimonja li l-Imperatur il-ġdid jieħu t-tron, jiġi entroned. U anke d-diskors tal-Imperatur qasir ħafna kien diskors sempliċement kemm jitkellem fuq il-xewqa tiegħu li jkompli jara s-suċċess tal-poplu Ġappuniż u anki li juża l-kapaċitajiet tiegħu biex ikompli jkabbar il-prosperità u l-istess anki l-Prim Ministru Shinzo Abe diskors qasir ħafna biex jirrikonoxxi dak l-Imperatur. Il-fatt li għandek kważi kulħadd fid-dinja, Presidenti, Primi Ministri, kull minn kull imkien. Il-mod kif kienet organizzata hija xi ħaġa veru timpressjonak. Aċ-ċerimonja attendew ukoll bosta kapijiet ta' stat, membri mill-familji irjali, politiċi, ambaxxaturi u rappreżentanti ta' organizzazzjonijiet ewlenin minn madwar id-dinja kollha, fosthom il-Ġnus Magħquda u l-Unjoni Ewropea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.